Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. 49 persuna temmu b'suċċess il-kors Working with Offenders li huwa kors introduttorju li jkopri 7 suġġetti inkluż kriminoloġija, psikoloġija, riabilitazzjoni u integrazzjoni mill-ġdid. Il-kors en sabiex ikun hemm aktar għarfien dwar l-isfidi li jiffaċċjaw persuni li xelfu difrihom mal-liġi u għamlu żmien il-ħabs, flimkien mal-proċess ta' integrazzjoni mill-ġdid tagħhom fis-soċjetà. Dwar dan u aktar tkellimna mad-direttur u l-fundatur tal-programm RISE, is-Sur Ċali Mifsud, kif saħaq fuq l-importanza tal-integrazzjoni ta' persuni li skontaw sentenza fil-ħabs lura fis-soċjetà. L-iżjed punt importanti huwa li nedukaw l-soċjetà jekk dawn in-nies mhux se jingħataw it-tieni ċans bil-veru sens tal-kelma li meta joħorġu mill-ħabs ikunu fuq l-istess playing field ta' kull ċittadin ieħor hemm ċans li jerġa' jirrikorru l-ħabs. Jekk jirrikorru l-ħabs jfisser li jkollna vittma oħra. Organizzat mill-Fondazzjoni RISE dan il-kors ġie finanzjat taħt l-iskema ta' taħriġ bl-isem Training Initiative Scheme, amministrata mill-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat. Il-Kap Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat Mauro Poċ Paraskandolo spjega din l-iskema. Skema li lan tagħha huwa li ngħinu lill-laqdiet biex jorganizzaw taħriġ għall-benefiċjarji tagħhom għall-komunità b'tali mod li jkunu jistgħu jsostnu l-operat tagħhom fil-ħidma tagħhom fis-servizzi li jagħtu fil-komunità in ġenerali. Il-kors sar l-ewwel darba fis-sena 2022 f'dawn l-aħħar sentejn il-Gvern investa fil-Fondazzjoni RISE aktar minn 17,000 euro permezz ta' din l-iskema u permezz tal-iskema tal-proġett tal-organizzazzjonijiet volontarji. Parti minn dawn il-flus intużaw biex setgħu jsiru korsijiet maħsubin biex individwi li jaħdmu ma' persuni li jkunu skontaw sentenza ta' priġunerija jew li jkunu interessati f'dan il-qasam itejbu l-għarfien dwar ir-rwol tagħhom u l-appoġġ terapeutiku f'ambjent ta' persuni li jkunu għaddejjin minn stadji ta' riabilitazzjoni. L-attività li matula tqasmu ċertifikati lil parteċipanti tal-kors kienet indirizzata mill-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat, Giulia Farrugia Portelli. Dan huwa proġett li permezz tiegħu 49 individwu minn professjonijiet differenti ħadu taħriġ għal tal-apposta ta' kif il-ħidma tagħhom tista' tgħin persuni illi komplew u ġew riabilitati fil-faċilità korrettiva ta' Kordi. Il-Ministru Farrugia Portelli awgurat lil parteċipanti tal-kors għas-suċċess li kisbu u esprimiet l-ottimizmu tagħha li l-esperjenza miksuba se tkun ta' benefiċċju għal persuni li għaddew minn esperjenza diffiċli.